Jena ħan assisti għal xi fea kompli, tajjeb, jistaw jodduni li minx ħanibqa' membru tal-Partit Nazzjonalista. Dikjerazzjoni li Jeffrey Policino Orlando għamel ftit sigħat biss qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li se tisma' talba ta' Policino Orlando biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Policino Orlando qal li huwa diġà sab diversi ostakli qudiemu. Fakkar kif il-Prim Ministru diġà ippreġudika l-każ billi akkużah bi frame-up. L-iktar ħanajdu hekk mod li rbieħ ġie preġudikat il-każ tal-lejla kien bid-dikjerazzjoni ta' frame-up, mhux frame-up, bir-rispett kollu leħ mill-Prim Ministru Alejandro Ġansosti ma kienx korrett meta melek. Issa qed naraw dal-ostakli kollha voldiri li inti tajt ix-xhieda ma kontx naf li x-xhieda ġew infurmat il-bieraħ. Inti tajt ix-xhieda saħansitra ftit sigħat qabel biss ma suppost jiġdu li jiena ma nkunx naf ix-xhieda li ħajtella is-Sur Richard Kakija Caruana li nipprova jiena naġġorna ruħi ma dak li qed tgħidli biex nagħmel il-President tal-Eżekuttiv u niġi majr li qed nimxi mhux imbona fede. Jeffrey Policino Orlando qal li l-Prim Ministru ħareġ jitkellem fuq frame-up fil-konfront ta' Richard Kakija Caruana iżda fil-konfront ta' John Dalli qatt m'għamel dan. Jien neskanta kif ma rridniex nitkellmu fuq frame-up dakinhar. Tajjeb għax da ħareġ ċar li kien frame-up, da frame-up vera. Tajjeb, frame-up b'rapport fals, Ministru li spiċċa ir-reżenja, tajjeb, b'mod inġust, tajjeb. U spiċċajna mbagħad nies li kienu ovvjament u manifestament parteċipi f'dan il-frame-up inkomplu mmexxuhom il-qudiem. Jiena nsaqsi allura hemmhekk għalfejn ma tkellimniex fuq frame-up dakinhar fir-rigward ta' il-Kummissarju John Dalli. Policino Orlando jirreferi wkoll għal każ ieħor fejn Lawrence Gonzi u l-Eżekuttiv Nazzjonalista imxew b'mod differenti minn kif imxew fil-konfront tiegħu. Ma nistax nifhem kif l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iċ-ċensura lili, iċ-ċensura l-sħabi. Issa jiena ma votajx kif ivvota l-Onorevoli De Bono, imma ivvota kif ivvota. Għandu dritt jivvota kif jivvota fis-sistema demokratika tagħna. Tajjeb, meta aħna kellna wieħed mill-iktar nies irrispettati s'issa fil-Partit Nazzjonalista. Dr. Edifen Akadami, il-President Emeritus, Dr. Edifen Akadami, li fin-1974 ivvota ma' Mintov. Tajjeb, għall-Kostituzzjoni tar-Repubblika. U kontra x-xewqat, u kontra r-rieda tal-partit, u kontra l-kap tal-partit tiegħu. Fuq materja ferm aktar gravi mill-espulsjoni ta' ambaxxatur. U ħadd ma ċensuraħ. Policino Orlando qal li matul din il-leġislatura kien hemm drabi meta huwa vvota b'lealtà lejn il-Partit Nazzjonalista u kontra il-kuxjenza tiegħu. F'dil leġislatura 4 snin kien hemm diversi drabi li votajt kontra l-kuxjenza tiegħi ta' fir-rigward tal-Power Station, fir-rigward tal-Onorarja u jaf il-Prim Ministru. U spjegajtlu, vodi li dana verament rajt kif għamilt biex nżomm il-lealtà li l-grupp parlamentari. Żied li waqgħat ma kienu mhux se jkun pupazz ta' Richard Kakija Caruana u li ma jridx ikun kandidat fil-Partit Nazzjonalista f'sitwazzjoni fejn xi ħadd jafas buttuna u kulħadd ikollu jgħid iva. Qatt ma kont, qatt ma ħankun lest li nissottometti lil innifsi għar-rieda ta' Sur Richard Kakija Caruana. Jiena m'iniex il-pupazz ta' Sur Richard Kakija Caruana għax jiena dejjem warejt li m'iniex hekk, għaddejt minn dak li għaddejt jien, għax wera li u mhux hekk għadda minn dak li għadda is-Sur John Dalli. Għax wara li huwa ukoll mingħajr ovvjament ma seta forsi jilħqu kif laħa il-ħaddieħor iva m'għadda lil mibki Guido Marco minn ċerti sitwazzjonijiet ukoll Richard Kakija Caruana, sempliċement għax maħniex lesti li mbaxxru rasna lih. Din għalija hija sitwazzjoni inaċċettabbli. Ma jitkellmux hekk irriduhom aħna l-kandidati tagħna, hekk irriduhom id-deputati tagħna li għax xi ħadd jafas buttun u kulħadd jgħid iva, tal-biżak nispiċċaw hekk ta'. Qal li Richard Kakija Caruana tilef il-kredibilità tiegħu b'diversi modi. Dak li qal is-Sur Richard Kakija Caruana fil-konfront tal-attentat tas-assassinju tiegħu ma ġiex hemmnut. Jista' xi ħadd jispjegali allura jekk dana jidher biċ-ċar li anke l-qorti stess m'hemmniex li l-attentat tas-assassinju fuq is-Sur Richard Kakija Caruana sar minħabba xi raġunijiet ta' xogħlu amministrattiv, imma jidher biċ-ċar li kienet xi forma ta' vendetta personali. Jista' xi ħadd jgħid li allura da is-Sur Richard Kakija Caruana minn 1994 law kemm ħallas il-poplu Malti tajjeb biex jipproteġih milli jkun hemm xi attakk ieħor relatat ma' xi vendetta personali? Jgħid li dak li qed jiġri issa hija okkażjoni oħra li turi il-mod kif jaħdem ir-Richard Kakija Caruana. Let's see if I'm proven wrong, il-lejla ma' dinja once again okkażjoni oħra fejn il-kredibilità ta' dan ir-raġel ma nistax nirrepeti li qalli fuq bażi personali fuq ċerti nies jien Richard Kakija Caruana għax qalhom li fuq bażi personali tajjeb. Imma dana jikdeb mod sfaċċat fuq ċerti nies u mbagħad tiġi proven meta inti dawn in-nies tesperjenzhom, tgħix magħhom, taħdem magħhom. Jikdeb mod sfaċċat għax iħoss li jaqbillu li hekk. L-importanti u biss, tajjeb, no.